tajba. Nilqakom għal-quddisa tal-jum immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Qed nagħmlu llum it-tifkira ta' San Carlo Borromeo. Itwielet Arona, Lombardija fl-1538, ġie ordinat saċerdot, studja liġi ċivili kif ukoll liġi kanonika. Imbagħad meta kien għadu żgħir fl-1564 ġie nominat Isqof ta' Milan fejn ħadem ħafna biex jattwa l-Konċilju ta' Trentu, ir-riforma ta' Trentu, kemm bitwaqif ta' seminarji, skejjel u anki il-formazzjoni tal-kleru. Baqa' magħruf ħafna għall-ħidma pastorali tiegħu, speċjalment f'din id-dijoċesi ta' Milan. Kien ukoll kardinal Carlo Borromeo. Fl-1576 meta faqet il-pesta kienu stess li dar bil-morda. Mbagħad miet ftit snin wara ma miet pjuttost ta' żgħira. San Carlo Borromeo ifakkarna hekk dawn ir-rajja tal-Knisja li tant għamlu ġid fil-ħidma tagħhom pastorali. U għalhekk kienu mitolbu speċjalment għall-Knisja biex qatt ma tkun nieqsa minn rajja li tassew iħobbu l-poplu u li jiddedikaw ħajjithom għall-poplu. Talbu speċjali wkoll illum għall-Arċisqof għaliex huwa l-qaddis tiegħu San Carlo Borromeo. Biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq din il-quddiesa ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla. Dawl ta' kull min jemmen fik, mulej ħniena. Mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik, Kristu ħniena. Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok, mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassanna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Ħares mulej lill-poplu tiegħek dak l-ispirtu li bih mlejt il-Isqof San Carlo Borromeo, ħalli l-Knisja tiegħek tiġġedded bla qiegħda u tkun xbija ta' Kristu biex tista' turrieħ lid-dinja. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa jekk jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ittra ta' San Pawl Apostol il-Filippin. Ħuti, ixbħu lili u ħarsu lejn dawk li jimxu skont l-eżempju li rajtu fina. Għaliex hawn ħafna dan qedtulkom bosta drabi, immissa nittennilkom bidmuħ f'għajnejja. Hawn ħafna li jġibu ruhom bħala dewwa tas-salib ta' Kristu. It-telfina tikun tmiemhom. Alla tagħhom u żaqhom, jiftaħru b'dak li misshom jistħu minnu u moħħhom biss fil-ħwejjeġ tad-dinja. Imma aħna pajżani tas-sema, minn hemm bil-ħerqa nistennew jiġi s-Salvatur tagħna Sidna Ġesu Kristu. Huwa trid ibidlilna l-ġisem sejken tagħna fis-sura tal-ġisem glorjus tiegħu, bil-qawwa tas-seta li għandu li jġib kollox taħtu. Għalhekk intom ħuti li intom l-għożda u x-xewqa tiegħi, ferħ u kuruna tiegħi, żommu sħiħ fil-mulej
maħbubin tiegħi. Il-kelma tal-mulej. Għajri l-Alla. Sejrin ferħana f'dar il-mulej. Ngħidu flimkien. Sejrin ferħana f'dar il-mulej. Fraħt meta qaluli, sejrin f'dar il-mulej. Diġà qegħdin riġlejna fi bibek Ġerusalem. Flimkien, sejrin ferħana f'dar il-mulej. Ġerusalem mibnija bħal belt, maquda ħaġa waħda. Lejja tribujiet jitilgħu, it-tribujiet tal-mulej. Flimkien, sejrin ferħana f'dar il-mulej. Skont il-liġi ta' Israel, ifaħru isem il-mulej, għax hemm tbaqfu tronijiet tal-ħaq, it-tronijiet tad-dar ta' David. Flimkien, sejrin ferħana f'dar il-mulej. Min iżomm il-kelma ta' Ġesu Kristu fihem tassew il-mħabba ta' Alla fil-milja tagħha. Il-mulej ma'kom. U bijek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont Sant Luqa. Glorja lilek mulej. Dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu kien hemm raġel qani li kellu amministratur u lil dan xlewħ lil sidu li kien qiegħed iberbaqlu ġidu. Għalhekk is-sid sejjaħlu qallu dan x'inhu li qed nisma' fuqek. Għatini kont tal-amministrazzjoni tiegħek għax ma tistax tibqa' iżjed amministratur tiegħi. L-amministratur bejnu bejruħu qal, issa sejjer nagħmel la darba sidi se jneħħini mill-amministrazzjoni. Immur nażaq, ma niflaħx. Nittallab, nistħi. Nafx nagħmel, ħalli meta nitwarrab minn fuq din l-amministrazzjoni nsib il-ħaddieħor li jinqali għandu. U wieħed bagħat għal dawk li kellhom jagħtu lil sidu. Kemm għandek tagħtih il-sidi staqsa lill-ewwel wieħed. Midbar mill-żejt wieġbu dak, oħroġ il-karti tiegħek qallu l-amministratur qgħod bil-qiegħda malajr u ikteb 50. Lil ieħor staqsih int kemm għandek tagħti? Miċkora qam wieġbu qallu oħroġ il-karti tiegħek u ikteb 80. U s-sitt faħru lil dak l-amministratur ħażin tal-li ħadem brasu. Għax ulied din id-dinja jimxu bil-aqal aktar minn ulied id-dawl ma' minnu tal-qata tagħhom. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Is-sid faħru lil dak l-amministratur ħażin. Din is-sentenza taħsadna fl-Evanġelju tal-lum. Ara li nisimgħu fuq serq, erq, tbabbis fin-numri u amministrazzjoni ħażina tberbiq tal-ġid. Daka kollu kraħ u kraħ ħafna, imma qisu ma jissorprendinix. Imma li s-sid ifaħħar l-amministratur ħażin, dik hija ħaġa stramba. Kont tistenna li s-sid jirrabja, jagħti ħassla u jirrabja aktar meta jinduna li dan baqa' sal-aħħar iberbaqlu ġidu. X'kienet l-akkuża lil dan l-amministratur? Xlewħ li kien qed iberbaq ġid is-sid. Kienet vera din l-akkuża jew kienet falsa? Mill-Evanġelju
jidher li kienet vera, anki minn kif ġab ruħu dan l-amministratur. Għax meta s-Sid se jaħlu u għallu dan x'inhu li qed nisma' fuqek. Ma ddefendix ruħu, ma qallux dawn kollha xnijat folozz. Mhux biss, imma baqa sal-aħħar iberbaq ġid is-Sid għax sab mezz kif jipprova jagħmel il-ħbieb ma dawk li kellhom id-dejn mas-Sid billi jgħidilhom jibdlu ċ-ċifra ta' kemm iridu jagħtu u tkun inqas. Għalhekk din l-istorja l-iktar li taħsadna hija meta naqraw li s-Sid faħħar lil dan l-amministratur ħażin. Imma ta' xiex faħru? Ma faħrux tal-qerq, tas-serq, li berbaq ġid is-Sid tal-amministrazzjoni ħażina, ma faħrux għalhekk. Imma faħru għax ħadem brasu. U jispjega aktar Ġesu għax jgħid ulied din id-dinja jimxu bil-għaqal aktar minn ulied id-dawl ma' minnu tal-qata tagħhom. X'inhu il-messaġġ illi Ġesu qed jagħti lilna permezz ta' din il-parabola? L-ewwel nett iridna li dak li hu ħażin insejħulu ħażin. Il-amministratur Ġesu mal-ewwel jgħid amministratur ħażin. Il għaliex huwa ħażin li tisraq, li tqarraq, li b'xi mod jew ieħor tberbaq il-ġid ta' ħaddieħor, li tikteb ukoll figuri folozz u li tagħmel korruzzjoni. Dawn kollha Alla jistmerrhom anke meta jsiru minn taħt fejn ma jidhrux għax Alla jara kollox anke dak li jsir minn taħt. U għalhekk l-ewwel ħaġa hija dak li hu ħażin u ħażin. It-tieni irridu noqogħdu attenti ma nsirux kompliċi aħna. Dawn in-nies li kellhom id-dejn mas-Sid kellhom jagħtuh spiċċaw kompliċi anki jekk mhux bilfors indunawx qed jagħmlu, fis-sens jista' jkun li ħasbu li s-Sid bat l-amministratur biex inaqqas iċ-ċifra, ma ixi nies spiċċaw kompliċi fil-qerq ta' dan l-amministratur. U aħna rridu nkunu attenti ma nsirux kompliċi dak li hu ħażin. Imbagħad l-ikbar messaġġ li jagħtina Ġesu u propju meta jgħid għaliex faħru u jgħid lilna biex aħna wkoll inħadmu moħħna. Inħadmu moħħna mhux għal ħażin biex nagħmlu dak li hu ħażin, ma biex nagħmlu dak li hu tajjeb, dak li hu sewwa. Imma nħadmu moħħna wkoll biex ma nħallu l-ħadd jitħaq bina. Għax jista' jkun hemm min idaħħalna fi xkora. U aħna rridu noqogħdu ħafna attenti biex ma nħallu l-ħadd iqarrab bina. Ġesu kien qal sentenza baqgħet magħrufa din meta bagħat lid-dixxipli tiegħu qalilhom bħal naċ qalb lill-pup, qalilhom kunu għaqlin bħas-sriep u safjin bħal ħamiem. U dak l-għaqal li għandna bżonn anki biex aħna nimxu tajjeb aħna imma wkoll biex ma nħallu l-ħadd b'xi mod jaqarrab bina. Jew nitolbu l-Mulej illum, nitolbuh l-ewwel nett biex aħna dejjem nimxu b'mod rett u b'onestà kull fejn għandha x'taqsam ma' amministrazzjoni. It-tieni biex noqogħdu ħafna attenti ma nsirux kompliċi fil-ħażen ta' ħaddieħor. U t-tielet
biex aħna jkollna l-għaqal u l-erf ħalli nimxu sewwa aħna imma wkoll biex ħadd ma jqarraq bina. Jew issa nresqu tal-bit tagħna lil Alla fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina kun mulej mal-Knisja tiegħek jina biex tkompli ix-xandar l-Evanġelu tiegħek il-ġnus kollha nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Fit-tifkira ta' San Karlu Borromeo nitolbuk mulej għar-rajja tal-Knisja tiegħek biex jaħdmu b'dedikazzjoni, b'ġenerożità għal-ġid tal-poplu tiegħek nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Tolbuk mulej għal-morda fid-djar tagħhom jew fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta u nitolbuk għal dawk li għaddejjin minn uġieħ u tbatija minħabba s-sitwazzjoni tagħhom nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Tolbuk mulej biex aħna dejjem inħarsu u nossu il-ħajja f'kull waqt tagħha mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha sa tmiem naturali tagħha nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Tolbu llum għall-Arċisqof fiċ-ċelebrazzjoni tal-qaddis patrun tiegħu kif ukoll daw kollha li għandhom dan qaddis patrun tagħhom tolbu mulej biex timlihom dejjem bl-imħabba tiegħek u tgħinhom biex jgħixu fuq l-eżempju ta' San Karlu Borromeo nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. U nitolbuk għal dawk li għaddew għal-ħajja ta' dejjem, speċjalment f'dawn l-aħħar jiem naf b'żewġ persuni li kienu jsegwu din il-quddiesa li propju għaddew il-ħajja ta' dejjem dawn l-aħħar jiem u lej il-qaħħom fi ħdanek għad il-faraġ il-familjari tagħhom nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. U lej Alla tagħna l-qattalb li qed nagħmlulek illum żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Il-qalmulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħiru l-glorja ta' ismu għat-tiġijiet tagħna ta' Knisja mqaddsa kollha tiegħu. Il-qalmulej l-offerta li qegħdina fuq l-artal tiegħek fit-tifkira ta' San Karlu Borromeo kif inti glorifikajtu għall-ħeġġa tiegħu bħala raj tal-merħla tiegħek u għall-kobor tal-virtujiet tiegħu hekk ukoll bil-qawwa tas-sagrifiċċju li se nofrulek għamel jkollna kotra ta' frott mill-emil tajjeb tagħna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Għax biex timna bil-feħ li knisja tiegħek fit-tifkira ta' San Karlu Borromeo, int tqawwija bl-eżempju ta' ħajja tajba tiegħu. Issaħħaħa fil-erf bit-talim li uxandar u tilqa' talb li jagħmillek għall-ħarsin tagħha.
Għalhekk flimkien ma nantx il-qaddisin kollha ntennulek l-innu ta' tifħir u ngħidu bla għeda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-ola tas-smawiet, imbierek minn ġej fis-sem il-mulej, osanna fil-ola tas-smawiet. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija, qaddes għalhekk nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam. Tali d-disċipli tiegħu qal, ħudu u kullu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħħa il-kalċi reġarat il-ħajr tali d-disċipli tiegħu qal, ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Nħabbru l-mewt tiegħek mulej, xantru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt il-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kanċi tas-salvazzjoni u rrodulek ħajr għax oġbok tilqana u qudiemek biex naqduk. U miċċa tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton mi għaddej tiegħek minn ma jistoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħinna lina l-koll nitolbuk, għatilina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazza u Malla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostli, ma' San Karlu Borromeo l-qaddisin kollha li jieġu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla missieri tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew flimkien nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħaluliet tal-istess missier tagħna, missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi santnatek, ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art, ħobsna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la daħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjiba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek issaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muli Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-slim tiegħi la tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u laqda li jintret fiha, inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi lil xulxin. Ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja ħennalina. Ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja ħennalina. Ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja għatina l-paċi.
Danu il-ħaruf Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jissolix jidħol taħt is-saqaf tiegħi, istejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Mulej il-misteri qaddisa li bihom tqarbilna jimlew ir-ruħna b'dik il-qawwa li bija San Carlo Borromeo wera ruħu bħala Ministru Fidil kollu mħeġġeġ bl-imħabba bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħar lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-quddisa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu segwa online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Infakru li min jixtieq jirċievi newsletter tal-Arċidjoċeżi ta' Malta li tinkludi diversi aħbarijiet mid-djoċeżi u anke l-omeliji tal-isqfijiet jista' jidħol fuq knisja.mt/newsletter. Grazzi tal-inqattu magħna għal dan il-mument ta' talb. Offru dan ir-Rożarju għal mejtin eżiż tagħna. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna smat talb tagħna ina waqaf magħna glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna għalik jisma' talb tagħna dak it-twillet għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrina d-dubietna ħarisna min-nar tal-infern u ġenera rwieħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek.
Nikkonsidraw fl-ewwel misterju ta' tbatija meta Sina Ġesu Kristu għamel orazzjoni fl-ort ta' Ġetsemani wereq l-għaraq tad-demm. Missiena li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum għafrina d-dubietna bħalma nafru l-binu ħatjalina d-daħannix fit-tiġrib isteħlisna mid-deni ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlopalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlopalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlopalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlopalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlopalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmijak imbirkanti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlopalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmijak imbirkanti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlopalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlopalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmijak imbirkanti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlopalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlopalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissimo Rina li inti omna li kisma tal-ftana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna min-nar tal-infern. Hu ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru ta' tbatija meta Sina Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna flaġellawh. Missiena li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum għafrinna d-dubietna bħalma nafru l-minu ħati għalina la ddaħannix fit-tiġrib isteħlisna mid-deni ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlopalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlopalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlopalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlopalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlopalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlopalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija birkanti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlopalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija
imbirk inti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlopalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Sima lik Marija bi grazzja mimlija mulejmijek imbirk inti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlopalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Sima lik Marija bi grazzja mimlija mulejmijek imbirk inti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlopalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu affrinna dobietna ħaresna min-nar tal-infern. U ġenera kollha u dawk li iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru ta' tbatija meta Sina Ġesu Kristu kien inkurunat bix-xewk. Missilna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, affrina d-dobietna bħalma nafru mill-ħati għalina, la daħannix fit-tiġrib izdeħlisna mid-deni. Amen. Sima lik Marija bi grazzja mimlija mulejmijek imbirka inti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlopalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Sima lik Marija bi grazzja mimlija mulejmijek imbirka inti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlopalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Sima lik Marija bi grazzja mimlija mulejmijek imbirka inti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlopalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Sima lik Marija bi grazzja mimlija mulejmijek imbirk inti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlopalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija mulejmijek imbirk inti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlopalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija mulejmijek imbirk inti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlopalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija mulejmijek imbirk inti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlopalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija mulejmijek imbirk inti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlopalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija mulejmijek imbirk inti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlopalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija mulejmijek imbirk inti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlopalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu affrinna dobietna ħarisna min-nar tal-infern. Hu ġenera kollha u dawk li iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-reba' misteru ta' tbatija meta Sina Ġesu Kristu kien mobbi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, affrina d-dobietna bħalma nafru l-minuħati għalina, la daħannix fit-tiġrib isteħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija mulejmijek imbirka inti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlopalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija mulejmijek imbirk inti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlopalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija mulejmijek imbirka inti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlopalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtan. Amen.
Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim birkanti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina bitinbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim birkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina bitinbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim birkanti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina bitinbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim birkanti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina bitinbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim birkanti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina bitinbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim birkanti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina bitinbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim birkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina bitinbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Gloria lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima Orina l-inti omna li kisma tal-ftana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna, u Ġesu għaffrinna d-dobita ħarisna minna tal-infern. Hu ġenera kollha wejn id-dawk li iktar jeħtieġu ħinna tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misseru ta' tbatija meta tina Ġesu Kristu kien mislub fuq is-salib u wara 3 sigħat ta' agonija miet. Missiena li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saħtnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobisna ta' kuljum għatina llum għafrina d-dubietna bħalma nafru minnu ħati għalina la daħannix fit-tiġrib isteħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim birkanti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina bitinbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim birkanti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina bitinbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim birkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina bitinbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim birkanti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina bitinbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim birkanti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina bitinbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim birkanti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina bitinbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim birkanti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina bitinbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim birkanti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina bitinbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim birkanti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina bitinbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim birkanti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina bitinbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Gloria lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kim il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima Orina l-inti omna li kisma tal-ftana, dak li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna, u Ġesu għaffrinna d-dobitna ħarisna minna tal-infern. Hu ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewwa u tamatana slima lik, lilek ingħajtu għaliex aħna it-turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibqu nolfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna. Dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina u urina wara dan at-turframent il-Ġesu
frott imbirek ta' ġuftijek, o ħanina, o pija, o ħelwa Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa missinna li inti fis-smawiet, għaddes ismek tiri saħt natek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. U bżnata kull-jum għatina l-lum, għafrinna dobietna bħalma nafru l-minuħati għalina, la daħannix fit-tiġrib istaħlissa mid-denja għammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u malla tlopalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtana għammen. Gloria lil-Missir u lil-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kemm il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem għammen. Għatijom u mulej il-mistriħ ta' dejjem. Daw ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistriħu ma fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu l-qattal btana. Kristu l-qattal btana. Missier eternalla. Henna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Henna lina. Spiritu qaddisalla. Henna lina. Trinita qaddisa la wieħed. Henna lina. Imqazza Marija. Itlopalina. Imqazza Malla. Itlopalina. Imqazza xibba ta' xbejbiet. Itlopalina. Om ta' Kristu. Itlopalina. Om il-Knisja. Itlopalina. Om tal-ħnina. Itlopalina. Om tal-grazzja ta' Alla. Itlopalina. Om muxebba. Itlopalina. Om mit-tama. Itlopalina. Om liżjed safja. Itlopalina. Om liżjed nadifa. Itlopalina. Om bla teba. Itlopalina. Om li tistħuq l-imħabba. Itlopalina. Om tal-aġeb. Itlopalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlopalina. Om ta' min ħalaqna. Itlopalina. Om ta' min salvana. Itlopalina. Xebba kollok aqal. Itlopalina. Xebba li tistħuq kull qima. Itlopalina. Xebba li tistħuq kull foħrija. Itlopalina. Xebba kollok seta. Itlopalina. Xebba kollok ħnina. Itlopalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlopalina. Mera ta' qdusija. Itlopalina. Tron tal-erf. Itlopalina. Bidu tal-ferħtana. Itlopalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlopalina. Amara ta' kull grazzja. Itlopalina. Amara ta' kull tjieba. Itlopalina. Warda mistika. Itlopalina. Torri ta' David. Itlopalina. Torri ta' Lavorju. Itlopalina. Dar ta' Deb. Itlopalina. Arka ta' Rabta l-ġdida. Itlopalina. Bib ta' sema. Itlopalina. Kewba ta' filodu. Itlopalina. Saħħa tal-morda. Itlopalina. Kien tal-midimbin. Itlopalina. Faraċ tal-migranti. Itlopalina. Faraċ tal-imniktin. Itlopalina. Għajnuna tal-insara. Itlopalina. Sultana tal-anġli. Itlopalina. Sultana tal-patriarki. Itlopalina. Sultana tal-profeti. Itlopalina. Sultana tal-appostli. Itlopalina. Sultana tal-martri. Itlopalina. Sultana tal-konfessuri. Itlopalina. Sultana tal-verġni. Itlopalina. Sultana tal-qaddissin kollha. Itlopalina. Sultana mnisla minn l-ewwel teba. Itlopalina. Sultana mtella s-sema. Itlopalina. Sultana tal-Rożarju mqaddes. Itlopalina. Sultana tal-familja. Itlopalina. Sultana tal-paċi. Itlopalina. Ħaruf talla li tneħħi drubiet tad-dinja. Ismana li tolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi drubiet tad-dinja. Għafrinna li tolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi drubiet tad-dinja. Henna lina. Itlob għalina qaddisa u Malla. Xikun jissoqilna dak li wedna Kristu. Għatilinna għaddija tiegħek mulejjalna nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħu ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lejna ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikil Arkanġlu idħol fit-taqbida kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażnu għalna nitolbuk bil-ħerqa, intlawa fost it-tajja tas-sema, idfa bil-qawwa tagħna fil-qiegħ ta' nilfen lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jġerrew fid-dinja tal-fin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe Slimalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, li lek Alla fdalek lil-ibnu fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppe kun missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja, aqlana l-grazzja, il-ħin u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlopalina.
San Sebastian Martri, itlob għalina, Santo Rocco, itlob għalina, San Paul Missirna, itlob għalina, San Publio, itlob għalina, San George Preca, itlob għalina, Beatu Nazio Falzoni, itlob għalina, Beata Adeodata Pisani, itlob għalina, San Carlo Borromeo, itlob għalina, intom għaddesin protetturi tana. jitolbu l-Alla għalina. U Alla li f'dan is-sakrament tal-aġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla għeda dak li rebħitinna l-fidwa tiegħek. Inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek l-kbirhom Alla Marija Santissima, imbirek l-imqazza u immakulata Konċizzjoni tagħha, imbirek it-tlug glorjuż tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uomm, imbirek San Giuseppe Parus kas-sismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.